Ikomplu l-botti u r-risposti bejn iż-żewġ kandidati għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u Chris Fearn fejn komplet toħroġ fil-beraħ il-qasma li hemm fil-Partit Laburista. Din id-darba waqt il-programm Realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali li xandar it-tnejn filgħaxija. Fost il-ħafna diskors għalfejn jaħseb li hu għandu jkun l-għażla tal-Laburisti, Fearn qal li jdejjaq li jkun hemm min jiżra dubji fil-proċess elettorali. Dan fattak ċar fuq Robert Abela li min-naħa tiegħu it-tnejn filgħodu ressaq ilment formali mal-Partit Laburista fejn allega dbabis fil-proċess tal-elezzjoni tas-Sibt li ġej. Illi naqdu il-pajjiż. Però jiena wkoll irid nara li jkollna partit maqut. Ġifieri jiena niddejjaq ħafna. Meta nara li jkun hawn min qed jipprova jiżra xi forma ta' dubju jew xi forma ta' firda fil-proċess elettorali tal-Partit Laburista. Aħna partit maqut minn din il-kampanja ta' lider irridu noħorġu żed maqudin mill qatt konna. Kull darba li kellna ġlied fil-partit tlifna l-elezzjonijiet. Meta konna maqudin, dejjem irbaħna. Fl-intervista tiegħu waqt l-istess programm, Robert Abela attakka lil Chris Fearn wara d-diskors diviżiv li uża biex jitħabbeb ma' sezzjoni tal-Partitarji Laburisti. Fl-istess intervista Robert Abela irrisponda lill-Ministru Ian Borch li waqt attività li organizza l-Ministru tas-Saħħa bħala parti mill-kampanja tiegħu indika li Fearn għandu aktar esperjenza minn Abela biex imexxi pajjiż. Jekk inti fit-terminoloġija li tuża, fil-kliem li tuża, se tkun diviżiv. Se tuża kliem li jista' jkun jinstema' populist ma' parti ma' settur żgħar mill-popolazzjoni. Imma li mbagħad iwassal għal firda nazzjonali u ma jġibx laqda kruċjali f'dan il-moment, laqda nazzjonali, laqda bejn laburisti, nazzjonalisti, dawk li m'għandhomx kulur politiku. U dik tagħmelha bi kliemek ma fil-verità, jekk inti tkun ċaru jkollok viżjoni ta' xi trid tagħmelha. U mhix kwistjoni għax nisma' dal-argument għax Robert Abela m'għandux esperjenza. X'jiġifieri m'għandix esperjenza? M'għandix esperjenza ili nimmili tagħmel fil-Partit Laburista minn 1996, konsulent tal-Kabinet, kelli l-overview tad-dekasteri kollha. U l-esperjenza, skużi tal-esperjenza ġiba billi ma tagħmilx kompromessi li se jkompromettu l-ħidma tiegħi minn nhar il-ħadd li ġej. Billi tkun taf eżattament fejn huma l-problemi fil-pajjiż u llum indikajt tnejn u hemm aktar x'għad irid nindika, ma naf eżatt minn fejn irrid nibda. L-esperjenza dik hija l-esperjenza mhix kwistjoni teta, l-esperjenza hija kwistjoni ta' maturità. Intant, fost id-diversi mistoqsijiet li saru liż-żewġ kandidati kien hemm dik dwar jekk iżommux l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Ir-risposti li taw iż-żewġ kandidati kienu differenti. Min-naħa tiegħu Chris Fearn qal li l-beħ taċ-ċittadinanza kif inhu ħoloq diversi problemi ta' reputazzjoni u min-naħa l-oħra Robert Abela qal li jekk se nwaqfu l-beħ tal-passaporti se nbagħtu ekonomikament. Jekk kif inhu llum ħolqilna problemi anke ta' reputazzjoni barra l-pajjiż. Jiena nifhem li jekk nitkellmu mal-practitioners ma' min jikriflettijiet u mal-istituzzjonijiet barranin nistgħu nsibu programm illi waqt li xorta ħalli l-introjtu lejn pajjiżna jagħmilna ġieħ barra l-pajjiż. Dik hija l-ironija, ma nagħmlux l-iżball li nkunu populisti li naqgħu għal pressjoni ta' barra minn Malta. Din hi pressjoni li nistgħu niddefenduha u neqirdu programm illi ħajkolna problemi jekk neqirduh. Huwa faċli, l-ħfef ħaġa biex innaqqas il-pressjoni minn barra nhar il-ħadd li ġej tkun ngħid se nissospendi l-IIP. Dik tkun deċiżjoni faċli. U ngħid tara tal-qed tant pressure minn barra, imma l-effett fuq lokalment se jkun. L-elezzjoni għal mexxej ġdid Laburista tibda mill-erba' bl-early voting.